Għal sena oħra, il-ġonna tal-Palazz ta' San Anton laqgħu fihom lil bosta li konkurrew bih ġarhom għal edizzjoni oħra ta' Festa Ċitru. F'din l-attività annwali jinbigħu diversi tipi ta' prodotti magħmulin miċ-ċitru li jkun inqata' mill-masġar kbir tal-Larinċ li hemm fil-ġonna tal-Palazz. Kemm ħafna nies, ħafna. Fatti kważi bjenna kollox, kellna muffins, kejkijiet, marmalade u soppa wkoll bil-Larinċ u bil-pumpkin. Le, sejrin ħafna tajjeb. Kienu ħafna li pruvaw xi prodotti jew ieħor magħmul minn din il-frotta tant popolari. L-ewwel ħanirdu soppa x'jakkajna bil-Larinċ ukoll. U għandhom il-muffins ukoll tal-Larinċ u nieħu ftit miegħa jid-dar. Xtrajna naqa Larinċ u dak l-biċċa. Niġġi kull sena u make sure li s-sena d-dieħla jkalla jrid insir volontier ta' hawnhekk. L-ewwel darba li nsertajt off u ġejt għaxili biex niġi ħafna. Din kienet l-ewwel Festa Ċitru għal President George Vella li kien sorpriż bl-ammont kbir ta' nies li sa minn filgħodu ħonqu l-ġonna tal-Palazz u xtraw diversi prodotti bris il-Fondazzjoni Malta Community Chest Fund. Li qed jixtru affarijiet ħelti u jista' ovvjament jagħmilhom il-ġid. Jiġifieri għandek ġurnata barra. It-tfal qegħdin jieħdu gost jiġu nemmuraw bħal face painting u ħaġa oħra. Jiġifieri suċċess kbir. Jiena qaluli ilu ħafna ma jkun hawn nies daqs kemm hawn illum. U jidher għaliex hawn ammont enormi.